Salvadalli, l-akkużat fl-omiċidju li seħħ il-ġimgħa filgħodu, ittella l-qorti wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u kien akkumpanjat miż-żewġ uliedu l-oħra. U ttella l-qorti għal ħabta ta' sija u nofs ta' wara nofsinhar quddiem il-Maġistrat Estrid May Grima. L-avukat ta' Dalli qal li sa xahar ilu kien jinsab fl-isptar Mont Carmel għal kura meħtieġa. L-akkużat m'għamel l-ebda talba l-ħelsien mill-arrest iżda d-difiża talbet li jingħata l-kura. Il-qorti laqgħet it-talba bl-akkużat se jibqa' jinżamm arrestat fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-Ispettur Kirt Arnott u Roderick Attard, filwaqt li d-difiża tmexxiet mill-avukat Lennox Vella. Intant iktar kmieni waqt konferenza tal-aħbarijiet mid-depo li kelliem mal-Pulizija Brendan Pisani qal li kien ħabta ta' 11:10 ta' filgħodu meta l-Pulizija rċivew żewġ telefonati anonimi dwar l-omiċidju tal-ġimgħa. Omiċidju li seħħ permezz ta' tita arma tan-nar ġozzaq il-vittma Anthony Dalli ta' 37 sena. Ġie konfermat li Antoine Dalli ta' 37 sena intlaqat minn tir wieħed li kien fatali u t-tir intlaqat f'nofżaqu. Pisani qal li Anthony allegatament inqatel minn missieru Salvadalli ta' 68 sena. L-akkużat indika minnu fih lill-Pulizija fejn jinsab il-vittma. Il-vittma instab mixħut mal-art fadira dem ġol-kamra tal-banju fir-residenza tal-missier u kien konfermat mejjed fuq il-post minn tabib tal-emerġenza. Pisani qal li kemm il-vittma anke l-allegat qattil huma persuni magħrufa sew mal-Pulizija. L-arma li ntużatu Center li ġie elevat mill-Pulizija wara l-instab fuq sodda, filwaqt li kollox jindika li din kienet kwistjoni familjari. Preżenti għall-konferenza fid-depo kien hemm ukoll is-Supretendenti Ramon Kassar u Josric Mifsud. Dan l-omiċidju seħħ biss ftit tal-ġranet wara qtil ieħor li seħħ fil-limiti taż-Żurrieq fejn qatel Xavier Gaffarena. Dan filwaqt li delitt ieħor kien seħħ f'Ħalaxa stess lura f'Marzu tal-2019 fejn Joseph Bonnici kien qatel lil ommu l-oħtu.